Permezz ta' stqarrija l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-ristoranti qalet li trid li fis-sajf jinfetaħ l-ajruport filwaqt li insistiet li s-settur turistiku spiċċa daqqa kbira kawża tal-imxija tal-Coronavirus huma qalu li jekk dan il-ftuħ tal-ajruport ma jsirx se jispiċċaw ħafna bla xogħol mingħajr ebda raġuni. L-MHRA insistiet li s-settur turistiku m'għandux għal xiex iżomm il-ħaddiema u infatti l-operaturi jekk is-sitwazzjoni tibqa' hekk jistgħu jagħtu s-sensi u jimpjegaw mill-ġdid ħaddiema oħra lejn żmien l-għid tas-sena d-dieħla. L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u r-ristoranti rikonoxxiet l-isforzi li qed isiru fil-mod kif s'issa ġiet ikkontrollata l-pandemija f'pajjiżna għalkemm dan spiċċa weħħel l-ekonomija. L-MHRA qalet li l-impatt tal-virus li ħalla fuq Malta huwa wieħed kbir u dan f'kull settur. Il-President tal-MHRA Tony Zara spjega li l-Gvern qed iħallas 330 miljun euro fix-xahar biex iżomm in-nies id-dar.